Il-prodotti lokali. Ommi u missieri, it-tnejn li huma għandhom in-namra għal prodotti lokali. Missieri jrabbi n-naċ u bil-ħalib ommi tagħmel il-ġbejniet. Fir-razzetta missieri, wieħed isib ukoll tiġiġ u fniek. It-tiġiġ ibidu l-bajt. Hija l-kbir jagħti daqqatit lill-ommi u lill-missieri billi jieħu ħsieb il-ħanut kejken tal-familja. Fil-ħanut, wieħed jista' jsib bosta prodotti lokali bħal ġbejniet friski, ġbejniet bojotu tal-bżar, bajt frisk, fniek, żebbuġ, żejt ta' żebbuġa, kappar, basal tal-pikles, tadam imqaddeb, ġuleb tal-ħarrub u mbit. Dawn il-prodotti kollha nagħmluhom aħna tal-familja. Tgħidx kemm jiġu nies jixtru minn madwar Malta kollha għax jafu li kollox hu ġenwin u magħmul lokalment.